في تمiem il-mixja tagħna ma' Marija fihom il-festa tagħha. Jekk jew nerġgħu ndawru l-ħarsa tagħna fuq il-ħarsa tagħha. Il-ħarsa tagħha li twassalna għand bina Ġesu. Ħarsa li turina li hija l-omm ta' kull wieħed u waħda minna. Fi tmiem il-festa tagħha ejjew nersqu lejha fit-talb. U nkomplu npoġġu fi ħdana il-familji tagħna. L-esperjenzi kollha li ngħaddu minnhom sbieħ u inqas sbieħ tal-ħajja. Il-omm ta' kull wieħed u waħda minna. Bina Ġesu qed jgħidilna hawnhi ommok. U qiegħed jgħid lilha hawn ibnek, hawnhi bintek. Kuti jew inkomplu nsibu omm f'Omna Marija tal-Grazzja. Il-mixja tintemm hawn, imma x-xewqa tagħha hija li nidħlu magħha fis-santwarju. U hemmhekk insibu din l-omm li tkompli tieħu ħsiebna f'kull ġurnata tal-ħajja tagħna. Insibu omm li tixtieq tressaqna lejn il-kelma ta' bina Ġesu. Insibu omm li tixtieqna nersqu għall-quddiesa tal-ħadd. Insibu omm li tixtieqna nersqu lejn is-sagramenti tal-qrar u tal-Ewkaristija. Huwa l-isbaħ rigal li nistgħu nagħtu lill-omm tagħna meta nersqu lejn bina Ġesu. U nkomplu nixorbu minnu ħalli nkunu d-dixxipli tiegħu. Hekk nixtieq mill-ġdid inħarsu lejn l-għajnejn ta' din l-omm. U nżommu moment ta' skiet. Ejjew nżommu ftit ħin ta' skiet. U kull wieħed u waħda minna nagħmlu t-talba tagħna lill-Madonna tal-Grazzja. Ejjew nitolbu flimkien it-talba lill-Omna Marija tal-Grazzja. O Marija, teżorira tal-Grazzi kollha, għajn tal-perseveranza għat-tajbin u tantima u maħfra għal-ħżiena, dawl fil-qer u serħan fit-taħbiet tal-ħajja, saħħa u fejqan għal-morda. Iqaf miegħi nitolbok f'kull tfixkiel li nsib ruħi fih. Għatini l-grazzja li tant għandi bżonn. Ejjew nitolbu il-grazzja li għandna bżonn minn Alla bl-interċessjoni ta' Marija, Omm il-Grazzja. Gbar u blaqatu mal-favuri li urejt f'kull żmien lej mill-lejk irrikorra. Intħlist kemm il-darba l-missirijietna fit-taqbil u ħlisthom mill-leħrex edewwa. Ħares lili wkoll nitolbok mill-edewwa tar-ruħ din il-ħajja u wara mewti taffili u qassar li l-pwini tal-purgatorju. Ejjew insellmu lil Marija flimkien. Isliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejnija, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Islima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulejnija, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Marija Om tal-Grazzja, itlob għalina. Laħwa mill-ġdid nixtieq nirringrazzja lil kulħadd, nixtieq nirringrazzja lil dawk kollha li b'xi mod jew ieħor għenu biex kellna festa sabiħa li tixraq lil Madonna tal-Grazzja. Grazzi mill-qalb il dawk kollha illi taw sehom. Naħseb ħaqhom ċabċifa kbira il dawk il-persuni kollha illi jaħdmu fil-parroċċja tagħna, fir-raħal tagħna biex għamilna festa denja lil din l-om tagħna tal-Grazzja. Issa nistieden lil kulħadd sabiex flimkien ma' ġbija ta' Omna Marija tal-Grazzja nidħlu ġewwa s-santwarju tagħha u flimkien hemmhekk inkantaw l-antifona lil Marija u nirċievu il-barka ta' bina Ġesu. Mill-ġdid flimkien, viva il-Madonna tal-Grazzja!